Il-midja tal-Partit Nazzjonalista fetħet attakk fuq Tarxien Rainbows Football Club għax il-Partit Laburista kien stmat l-istess bħalma kien stmat Adrian Delija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-ħadd filgħodu l-Partit Laburista għamel użu minn sala li hemm fil-kwartieri tal-klabb ta' Tarxien Rainbows biex organizza l-laqgħa pubblika ta' nhar ta' Ħadd. B'reazzjoni għal dan il-midja tal-Partit Nazzjonalista qalet li Tarxien Rainbows kienu qed jiksru l-istatut tal-MFA u li kien hemm rabja kbira għalihom. Iżda jirriżulta li kien Adrian Delija l-ewwel miż-żewġ mexxejja politiċi li uża din is-sala għal attività politika. Saħansitra kkonferma dan is-segretarju tal-klabb Biżżur Joe Spiteri li tkellem ma' one.com.mt. Adrian Delija meta kien qed jikkontesta tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għamel attività politika fil-Gazin. Delija politiku ma ġiex hawn biex jagħmel attività tal-futbol. Hawn intlaq fl-istess post fejn kien il-Prim Ministru, fl-istess post fejn kien il-Prim Ministru għamel attività hu għalinna s-Sur Spiteri. Is-segretarju ta' Tarxien żied ukoll li jekk hemm il-darba Delija jerġa' jitlob permess juża s-sala u jingħata permess jagħmel dan. Jekk jistaqsina biex juża s-sala jista' jagħmilha mingħajr problema ta' xejn. Jekk xi ħadd jiġi jistaqsina biex juża jew jikri s-sala tagħna m'għandniex problema. Aħna m'għamilniex attività politika. Jekk Adrian Delija jogħġbu jerġa' juża s-sala tagħna, nerġgħu intuh permess. M'aħniex qed nippreferu partit politiku qal is-Sur Spiteri.